F'żoni ta' konflitt, in-nisa spiss jiġu esposti għal periklu minn stupru u skjavitu sesswali sa' tortura u abbuż psikoloġiku, fejn il-vjolenza sesswali tibqa' tintuża bħala arma bilan li komunitajiet jiġu terrorizzati. Minn barra hekk spiss jiffaċċjaw nuqqas ta' ikel, kura medika, prodotti għall-iġjene u privatezza bażika. Mindu l-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda unanimament adotta riżoluzzjoni magħrufa bħala l-Aġenda dwar in-nisa, il-paċi u s-sigurtà, l-evidenza tar-rwol vitali tan-nisa fl-istabbiliment u żamma tal-paċi fuq skala globali kibret. Fost l-ewwel minn sensiela tal-laqgħat fl-okkażjoni tal-Kunsill Ġenerali tas-Socialist International li qed jiġi organizzat f'pajjiżna l-ewwel darba f'dawn il-jiem, il-fera tan-nisa ta' din l-organizzazzjoni internazzjonali qed timbotta setta miżuri konkreti f'dan ir-rigward. Konferenza fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-ġimgħa filgħodu, Socialist International Women qed tħeġġeġ għall-implementazzjoni ta' trattati internazzjonali li jipproteġu drittijiet tan-nisa u l-bniet, tisjieħ tal-aċċess tal-ġustizzja, politika u servizzi li jiddefendu b'mod effettiv id-drittijiet tan-nisa u l-bniet, tmiem tal-impunità f'żoni ta' konflitt, b'azzjonijiet ċari kontra dawk li kkawżaw abbuż sesswali, koordinazzjoni nazzjonali u internazzjonali bejn il-gvernijiet, l-organizzazzjonijiet tan-nisa, il-medja u s-settur privat. Il-President Janet Camilo enfasizzat li huma kruċjali investimenti ekonomiċi li jwasslu għal bidla reali fil-ħajjiet tan-nisa u l-bniet globalment. Aħna n-nisa sofrejna ħafna diskriminazzjoni għalhekk jeħtieġ li nxerdu aktar għarfien għax mingħajr in-nisa m'hemmx paċi, mingħajr nisa m'hemmx ġustizzja u mingħajr nisa m'hemmx demokrazija u mingħajr inklużjoni fil-familja m'hemmx demokrazija. L-Aġent President Helena Dalli kienet preżenti wkoll għal dan il-Kunsill fejn semmit diversi stejjer ta' nisa li sofrew vjolenza, faqar u telf matul il-gwerra. Fil-bidu ta' din l-okkażjoni partikolari tal-Kunsill Ġenerali tas Socialist International f'pajjiżna li se tara delegazzjonijiet minn 31 partit minn 100 pajjiż differenti, saret attività l-ħamis filgħaxija fil-Palazz tal-President fil-Belt. Hawnhekk mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela tkellmet dwar l-importanza li n-nisa jkollhom sem attiv fil-ħajja pubblika u kif Malta rnexxielha tikseb riżultati sinifikanti. Hija okkażjoni biex nuru kemm pajjiżna mexa l quddiem fejn jidħlu n-nisa b'mod partikolari fil-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol u anke fil-qasam politiku. Huwa okkażjoni biex napprezzaw verament l-avvanz li jagħmel pajjiżna bl-inċentivi b'saħħithom li tali l-familji bħal tax cuts u inċentivi oħrajn. Din hija l-viżjoni tagħna għallum u snin illi ġejjin, viżjoni illi tara l-ekonomija tkompli tikber u li titkompli titqassam b'mod ġust ma' kulħadd.